Il-kap nazzjonalista Bernard Grech l-erba' filgħaxija mmobilizza r-riżors tal-partit biex jorganizza protesta fiċ-ċentru ta' Ħararaw wara li tilef il-maġġoranza fil-Kunsill u wara t-tmexxija fil-lokalità. Dan anke ftit minuti qabel inqabad li laqqas biss jaf x'tip ta' taħwit finanzjarju u regolaritajiet ħolqot is-sindku tiegħu Helen Gawci li wkoll għadu jiddefendiha akkosta kollox. Fil-fatt appena ġie konfrontat f'Ħararaw minn Edwin Mikallef, l-organizzatur tal-attività tal-boxing li ridet is-sindku f'isem il-Kunsill, Grech jidher li ma kienx jaf is-sitwazzjoni reali. Mill-filmati imxandrin minn One News l-erba' filgħaxija tad-diskursata qasira bejn Grech u Mikallef derovju li Helen Gawci ma nfurmax b'kollox li tmexxija tal-partit jew almenu lill-kap bid-dejn li għabbiet bih lill-Kunsill sakemm ġiet sfiduċjata mill-maġġoranza l-Kunsillieri il-ġimgħa li għaddiet u fatt magħruf li Gawci iqrib sew tal-feraq estremista tal-establishment fil-Partit Nazzjonalista, partikolarment id-deputat Beppe Fenekadami li wkoll jgħix f'Ħararaw. Fil-pubbliku u quddiem il-partitarji tiegħu stess, il-kap tal-Oppożizzjoni spiċċa imbarazzat minn dak li qallu Mikallef dwar kif għandu jieħu ma' 23,500 euro mingħand il-Kunsill minħabba attività waħda li saret f'Mejju tas-sena l-oħra. Apparentament mhux l-uniku ħlasijiet ta' xogħlijiet jew servizzi li għadhom mhux imħallsin kif xiedu anke kummenti online. Iżda Grech laqqas kien jaf li dan id-dejn mal-organizzatur tal-attività tal-boxing ilu pendenti għal sena sħiħa u għar minn hekk il-Kunsill immexxi minn Gawci baqa' ma ħallas l-ebda ċenteżmu minnu. Il-xogħol tal-Kunsill hawnhekk dak li għandi nħossu ta' 15,500 għandhom sallu. Għalhekk xejn Ma qed titħallashom? Le mhux qed nitħallas. Xejn ma titħallas? Dan anke aktar kmini fil-ġurnata, l-istess ex-sindku nazzjonalista marret għal-intervista fuq il-podcast ta' Ricky Caruana fi ammettiet li għabbiet lill-Kunsill b'dejn li ma kienx jiflaħ għalih waqt li qalet li sta setu ħsieb dan il-konti anke ma speċifikax kif. L-organizzatur tal-attività tal-boxing u persuni oħrajn iżda jarfu li l-Kunsill bħala dak li għandu jħallasom jirriżulta li din biss sitwazzjoni waħda fost l-abbużi u l-irregolaritajiet li waslu lil viċi sindku Francesca Tart tirriżenja mill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat u anke tiġi sfiduċjata Helen Gawci ġimgħa ilu biex issa laħqet sindku Marja Meli. Dwar is-sitwazzjoni finanzjarja u affarijiet illeċiti fit-tmexxija tal-Kunsill ġibdu l-attenzjoni tal-Awditur Ġenerali u anke il-kumpanija tal-awditur imqabda mill-istess Kunsill għal mill-inqas sentej fuq xulxin.